Wara tkabbir ekonomiku ta' 6.4% matul is-sena li għaddiet, il-Kummissjoni Ewropea qiegħda tbassar li tkabbir ekonomiku ta' Malta se jibqa' wieħed b'saħħtu matul ix-xhur li ġejjin. Fl-aħħar analiżi tagħha tal-ekonomiji Ewropej, il-Kummissjoni Ewropea qalet li l-ekonomija Maltija mistennija tkompli toħloq aktar impjiegi wara li pajjiżna rreġistra rekord fit-tnaqqis tal-qatt u żieda fis-suq tax-xogħol. Qalet li dan kien riżultat ukoll ta' żieda fil-ħaddiema barranin u żieda fil-parteċipazzjoni tan-nisa fis-suq tax-xogħol. Żiedet tgħid li l-prodott domestiku gross ta' Malta mistenni jiżdied għal 5.4% matul din is-sena u 5% matul is-sena d-dieħla. Il-Kummissjoni żiedet tgħid li l-investiment mistenni jirkupra b'mod b'saħħtu matul is-sena d-dieħla bis-saħħa ta' proġetti fil-qasam tas-saħħa, it-teknoloġija u s-setturi tat-telekomunikazzjoni. Żiedet tgħid li r-rata ta' tkabbir fl-investiment residenzjali mistennija timmodera minħabba tnaqqis mistenni fil-popolazzjoni. Fir-rapport tagħha l-Kummissjoni tikkonferma wkoll li pajjiżna għandu fost l-inqas rati tal-elettriku fost il-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea. Tgħid li l-prezzijiet irregolati tal-elettriku flimkien ma' pagi moderati għenu biex l-inflazzjoni f'pajjiżna baqgħet taħt il-medja fiż-żona euro. Sadan it-tant il-Kummissjoni Ewropea qed tbassar li b'5.4% Malta se jkollha t-tieni l-akbar tkabbir ekonomiku fl-Unjoni Ewropea, bl-Irlanda tkun l-uniku pajjiż fl-Ewropa li mistenni jirreġistra tkabbir ekonomiku aktar b'saħħtu minn Malta b'5.6%.